dik il-politika li tqanqal il-muntanji. Finqas minn 24 sija wara l-kap nazzjonalista Bernard Grech għadda rimarka li se joħloq politika li tqanqal il-muntanji waqt il-protesta 2 fil-għaxija, il-predeċessur tiegħu sab ix-xoqqa f'moxta biex jibbottja wkoll dwar dan. Iżżelqa f'diskors isteriku tal-kap quddiem folla ta' ftitmijiet li nġabret biswit il-Parlament minkejja il-ħafna tentattivi biex innistinżel fit-toroq kontra l-gvern żdiedet ma' kullana ta' gafs li ikomplu jagħmlu lil Grech l-akbar farsa fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista inkluż mih dawn stess. Dan waqt li l-ġrid intern bejn il-ħafna fazzjonijiet li merawx għajn majn baqa' ma qata' xejn. Dan kif wera l-inċident violenti waqt il-marċ tal-festa ta' San Gaetano x-xahar li għadda bejn il-fazzjoni ta' Bernard Grech u partitarji ta' Mario De Marco waqt li Grech ma tħallix jidħol f'gażin tal-partit tiegħu stess. Adrian Delija li tqaċċat mit-tmexxija nazzjonalista 3 snin ilu f'rivolta tal-establishment biex tpoġġa Grech minfloku, it-tlieta nofsinhar tella ritratt fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook jippoża fuq Mont Blanc fi Franza. Dan kompla jitma' il-kilba ta' dawk li jażlu l-fazzjoni tiegħu fil-Partit Nazzjonalista. Mingħajr ma rrefera speċifikament għal kumment tas-suċċessur tiegħu ġurnata qabel, Delija ibbottja li hu kien irnexxielu jitlaq fuq l-ogħla muntanja fl-Ewropa. Ma dan użit emoji ta' temiża bil-sim barra, ovvjament biex min għandu jifhem. Fil-fatt fuħut mill-kummenti li ttellaw mal-post ħaddu il-messaġġ tiegħu. Il-fiċi kap ta' żmienu id-deputat David Agius li wkoll spiċċa fil-mira tal-establishment fl-aħħar jiem taħlu approvazzjoni tiegħu anke b'sinjal ta' qawwa. Oħrajn ġibdu l-attenzjoni dwar id-djufija attwali tal-oppożizzjoni u li aktar mit-tqanqil tal-muntanji hemm bżonn teżżiża fil-Partit Nazzjonalista. Dan ikompli jindika b'mod ċar kemm Grech mhux jirnexxielu lanqas jikkonvinċi lil dawk fih dan il-partit tiegħu stess, xi ħaġa li hu konxju minnha anke l-establishment nazzjonalista wara li fl-2020 kienu li poġġa lil Grech fit-tmexxija. Fil-fatt fl-aħħar xhur ħa passi biex ipatti għad-djufijiet ta' Grech u reġa' ħareġ lill-eks kap Lawrence Gonzi fuq trunċieri biex jimla il-vojt.